It-tnejn ġiet inawgurata t-tieni fażi tal-proġett fuq il-binja Rużar Briffa fir-Residenza San Vincenz de Paul. Din is-semmiet tal-Briffa minħabba li kien dermatologu ewlieni f'Malta li ħadem biex ikun hawn kura aħjar għall-lebra. Din il-parti tal-isptar kienet abbandonata u kienet anke nieqsa minn faċilitajiet sanitarji. Il-proġett ta' 15 miljun euro wassal biex il-binja storika issa hija magħmra b'aktar faċilitajiet anke teknoloġija. Dan apparti r-ristrutturar totali tal-intern tal-binja. Il-faċċata restaurata tirrispetta anke l-eruq militari Ingliżi tal-mod kif din kienet mibnija. Fil-inaugurazzjoni il-kap eżekuttiv tal-isptar Dr. Josien Kutajjar tenniet li hija kburija li l-isptar iġġedded u se jkompli jservi lil pajjiż. Il-Ministru għall-Anzjanità attiva Michael Farrugia fakkar li l-budget totali tal-Gvern għall-isptar ilaħħaq il-100 miljun euro li wassal anke għal żieda fil-ħaddiema. Il-binja Rużar Briffa se tkun tista' tagħti wkoll servizzi lill-anzjani li jgħixu fil-komunità.